L-intervista se tiġi wassalilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Menu ta' naqrata. Antonello Bera jselmilkom u jilqakom għas 37 episodju mis-sensiela l-intervista. Niskużaw ruħna kellna xi problemi tekniċi, dan huwa program live sfortunatament ċertu intoppi jiġru ukoll. Il-lejla se nitkellmu fuq il-Formula 1 virtuali, preċiżament il-V1 Malta Series li Velocity Esports Racing ser jorganizza għat-tielet sena. U għal dan il-għan l-lejla miegħi fuq il-panel kif qegħdin taraw għandna 3 mistednin oħra li huma il-kap eżekuttiv ta' Velocity Esports Racing, Mario Bellizzi, il-champion renjanti ta' l-V1 Malta Series, Jake Sammut u il-sewwieq mit-tieni kampjonat li huwa Alan Boġeja. Nfakarkom ukoll li intom tistgħu tagħtu l-kummenti tagħkom billi jew nkella staqsu xi domandi lill-mistednin tagħna billi tħallu l-kummenti tagħkom fil-parti illi hemm allaċċata Madina x-Xandira. Biss qabel ma nibdew nagħtu naqra wkoll aħħar aġġornamenti mill-UEFA Europa League u UEFA Conference League, l-ewwel lobiet illi kellna u li spiċċaw issa kif qegħdin taraw jispikkaw it-telfiet għall-Leicester City fil-Polonja kontra Legia Varsavia fil-UEFA Europa League u it-telfa ta' Napoli f'daru mant Spartak Mosca 3-2. Loba li wkoll damet minħabba li kien hemm diversi inċidenti u injuries fiha. Ir-Rangers ta' Stephen Gerrard titlef ġewwa Praga 1-0, rebħa tal-Olympiakos fil-Greċja 3-0 fil-waqt li fil-UEFA Europa Conference League tispikka rebħa ta' 3-0 li Roma kisbu għand Zorja Luhansk, Partizan Belgrad tirbaħ 2-0 kontra Flora Tallinn u Helsinki jirbħu 4-2 fl-Armenja kontra l-Alashkert Yerevan. Fost ir-riżultati illi għandna naturalment. Issa waqt il-program se nkunu qegħdin nagħtu aġġornamenti live fuq il-logħba Lazio Lokomotiv Mosca mill-UEFA Europa League. Sewa wisq, nibdew biex nitkellmu ftit fuq il-kampjonat V1 Malta Series iżda mhux qabel ma naraw ftit min ser ikunu is-sewwieqa li se jiffurmaw parti mill-kampjonat prinċipali. Ovvjament ser intuhom konfordni
rigorosament alfabetika bil-grafika li qegħdin ukoll taraw u li wkoll ipprepara b'mod qabbli Mario Bellizzi dinja wkoll mill-paġna uffiċjali ta' Velocity li nistedinkom issegwu fuq Facebook. Mela, għall-Alfa Tauri, anzi l-Alfa Romeo, għandna lil Keith Vella u lil wieħed mill-korrispondenti ta' din il-paġna, l-paġna sportiva Dejzil Tabone li kif qed ngħidu ser ikunu qed jiddefendu l-kuluri tal-Alfa Romeo. Kurt Friġġieri u Wayne Micallef ser ikunu qegħdin isuqu għall-Alfa Tauri fil-waqt li għall-Alpin Adrian Manduka u Keith Muscat se jirritornaw flimkien wara nuqqas ta' staġun. Għall-Aston Martin għandna lil Ryan Karabot u lil Ryan Zammit fil-waqt li ċ-champion renjanti Jake Sammu din is-sena għażel li jiddefendi il-titlu tiegħu fuq il-Ferrari miegħu se jkollu lil Michael Mizzi. Għandna mbagħad il-ħass li ser ikollhom il-Kirsten Formosa u lil Daryl Patch fil-waqt li Christian Caruana u Simeon Neċef ser ikunu qegħdin jiddefendu il-kuluri tal-McLaren. Michael Patch u Brendan Buhaġar ser isuqu għal Mercedes fil-waqt li Brendan Bonello u Wayne Schembri is-sena l-oħra rajnihom flimkien mal-Mercedes din is-sena ser ikunu qegħdin isuqu il-kuluri tar-Red Bull. Fl-aħħar u mhux l-inqas Jamie Zara u Chris Chantar ser ikunu qegħdin jieħdu sehem f'dan il-kampjonat mat-tim tal-Williams. Dana kampjonat li ser ikun ikkummentat minn Efrom Tabone u Zeljen. Mario, nibdew ħalli nitkellmu ftit miegħek ukoll. Merħba lura fil-programm l-intervista, grazzi tal-li aċċettajt li tattendi ukoll għal dan il-programm. U grazzi speċjali lilek ukoll anke minħabba l-fatt jekk tippermettili wkoll. Jekk forsi qegħdin taraw dal-ħafna kambjamenti, streaming, eċetera, eċetera, Mario kien qed jgħinna ħafna f'dan il-proċess ta' streaming, live streaming għall-qastant Mario. Grazzi lilek ukoll tal-ħansejħulek konsulenza il-qed tagħti indirettament ukoll il-kamra sportiva li kif jgħidu credit goes where it should, where it's due, kif jgħidu l-Ingliżi, biss. Ejja ħaniġu sal-punt tad-diskussjoni. Wasalna biex nibdew staġun ieħor wara tista' tgħid kważi 5 xhur ta' preparazzjoni qatih minnek u mill-kumplament tat-tim tal-kumitat li nistgħu ngħidu hekk għax anki jien sa ċertu punt forma parti minnu. Ħdimna bla qiegħda biex din is-sena jitla kampjonati ieħor tal-aqwa livell sal-bieraħ filgħaxija kienet hemm l-aħħar laqgħat ukoll. X'inhuma l-ewwel kummenti tiegħek lejlet il-bidu tat-tielet staġun tal-V1 Malta Series? L-ewwel nett nirringrazzja lilek Antonello tal-istedina tiegħek, jiġifieri napprezza l-fatt li għamilt episodju sħiħ fuq il-V1 Malta Series, jiġifieri dak il-fatt napprezzah u napprezza wkoll il-promotion ovvjament li tagħti lilna l-lejla. Ifhimni bħalma jaf kulħadd, ilna għaddejjin gas down fil-verità ma waqafniex għax suppost waqfa ġifieri għamilna il-kampjonat ta' Gran Turismo, għamilna l-kampjonat ta' Asphalt Kings li kienet xi ħaġa ġdida lina wkoll, ġifieri provajna il-mi ġodda kif jgħid il-Malti, ħadna pjaċir fih, ġifieri kien turnament ta' suċċess ukoll. Iltqajna ma' drivers ġodda, għandna l-ġejka hawnhekk ġifieri li ħasem fih ukoll. Kif ukoll minn dawk in-nies li ġifieri għenuni u flimkien speċjalment ma' Brendan Bonello li għajnuni nipprepara dak it-turnament li fil-verità verament ma kenniex kien biex nippreparaw, vera tal-lajnieħ ftit impossibbli ħanuża l-kelma kien mirakli tal-lajnieħ. Ġifieri fejn suppost ħadna dik is-sija ta' mistrieħ minflok għamilna l-komunità tas-sim racing Maltija iktar ferħana x'ovvjament għajnihom turnament li kienu ilhom jistennew. Issa kif ittajt inti ħanibdew il-V1 Malta Series bdejna nhar it-tnejn bit-team reveals. Kenna naqata sorpriża sabiħa nhar it-tnejn għamilna dik l-stream tidher li ntlaqat ħafna minn naħa ta' drivers, ġifieri kienet xi ħaġa li kont illi naħseb fuqha mis-sena li għaddiet dik, ġifieri kienet ilha tberren f'moħħi sabiex intellawha.
skuża, tajt. Kienet illa berren f'moħħi biex intellaw Antonello, ġifieri sfortunatament inqatat il-nalistri fl-aħħar 6 minuti, ġifieri kont kemm xejn irrabjat bħalma taf inti ġifieri kont hemmhekk. Ovvjament ħadna ħafna ħin biex preparajna għalija, però l-affarijiet ma jeqfux hemm, għandna ħafna affarijiet preparati. Ħanaraw ovvjament il-level ta' drivers da' season fejn ħajħodna, nemmen li ħajkollna kampjonat iktar intensiv mis-season li għadda, għalmenu mill-fejn li ħadd, speċjalment meta tkellim mad drivers dal-weekend, jidher li hemm il-kompetittività f'ħdan il-komunità żdiedet mhux biftit, żdiedet hija kompetittività ħarxa. Ġifieri hemmhekk taqbad tinduna li kif taqbad tgħid, we're going to the next level. Fl-aħħar mill-aħħar kemm bħala organizzaturi aħna ġifieri ovvjament irridu nagħtu l-aħjar bħala streaming, bħala spettaklu, però fl-istess ħin l-għan tagħna huwa li drivers tagħna ovvjament jittiebu wkoll fil-kapaċità tagħhom u li jiġifieri rajnija tul dan l-aħħar 3 seasons, ġifieri ħanibdew it-tielet season issa. Mill-ewwel għat-tieni season rajna qabża enormi, rajna drivers li forsi konna maħniex qed narawhom ma dawk it-top 10, però baqgħu jaħdmu jistinkaw biex jiġu hemmhekk u perswas li qed jiġri l-istess u ħanaraw anke xi sorpriżi once li nibdew il-kampjonat il-ġimgħa d-dieħla. Sa dan it-tant ukoll għandna aġġornament minn ġewwa l-Istadju Olimpiku f'Ruma Lazio jmorru fil-vantaġġ kontra Lokomotiv Mosca bażiċi skurja wara 12 il-minuta għaldaqstant Lazio 1, Lokomotiv Mosca xejn. Jake, merħba lura għal-programm tal-lejla u ukoll grazzi tal-li għoġbok tattendi fil-programm. Din is-sena ser narawk tiddefendi l-kampjonat fuq il-karozza Ferrari li kienet għażla li sorprendiet lil ħafna anke speċjalment aħna li konna preżenti għal team reveal. X'waslek biex tażel il-Ferrari meta aħna nafu li inti wkoll partitarju kbir tat-timijiet tal-Honda? L-ewwel nies grazzi lilek tal-istedina u nawgurar il-semmija kollha lejlet tajba. Ifhem, hemm ħafna raġuni għaliex għażilt il-Ferrari. Waħda fosthom rid li tkun naqa' mossa ta' sorpriża li naħsad il-ċertu nies. Tipo kienet xi ħaġa li ħadd ma stennija. Dik waħda. It-tieni waħda fil-fatt ħsabt il-ħafna nies, Jake. Nista' nassigurak li ħsabt il-ħafna nies. Kulħadd tagħmilha fatta li ħanuħu karozza Red Bull x'aktar xi Alfa Tauri. Jiena binqas Red Bull kont qed nistennik tieħu. Però deep down ma inni nsuq b'Magna Ferrari għal dawn l-aħħar sentejn u naħseb li kieku għażilt karozza oħra li kien ħajinbidilha l-ħoss tal-Magna naħseb kienet ħataffettwani ftit. Il-ħoss tal-Ferrari drajtu, ġifieri anke jiena u nsuq. Drajtu ma s-siqx nitilfu. Barra minn hekk ikolli nammetti rajt id-dokumentarju ta' Schumacher u naħseb jiena dak id-dokumentarju fakkarni meta kont iżgħar, jiena kont partitarju tal-Ferrari meta kont żgħir, meta ma kien hemmx il-Honda msomma daqshekk tajba, ngħidu hekk għax imbagħad il-qudiem biddilt femti. U xirrajt dak il-dokumentarju ftakart it-tifel ta' ġafija żgħir. Ftakart kemm hu sabiħ li tipprova tirbaħ bil-Ferrari. U dik kienet l-għażla ewlenija la għażilt il-Ferrari wkoll. Fil-fatt laqgħet nitkellmu fuq għażliet sorpriża, nerġgħu mmuru għalik Mario. Qabel ma nsaqsi d-domanda li jmiss lil-Jake, rajna ħafna żliet sorpriża din is-sena. Jien pereżempju, senati eżempju ieħor l-għażla ta' Michael Patch, partitarju kbir tal-Ferrari, illi għażel Mercedes.
li dik ukoll Michael Paċu kol. kienet għażla sorpriża. Le, fem kien hemm ħafna għażliet sorpriża, ġifieri per eżempju Brandon li għażel Red Bull kienet sorpriża. Però Brandon ġarajn konna ma' Red Bull lura fil-ewwel edizzjoni. Veru, kienx ma daqshekk shock. knowing li hu Mercedes fan, Eżatt. ġifieri kienet sorpriża. Michael Paċu kienet sorpriża wkoll, ġifieri ngħid dritt ħasadni li għażel il-Mercedes. Però fimni l-għażla tal-karozzi jien ħanejt għalija, l-għażla tal-karozzi fil-verità hija iktar ħaġa kosmetika għax dawk l-aħħar mill-aħħar ġifieri il-karozzi kull performance kif it jgħid forsi l-iktar li tista' tgħinhom hija meta hemm il-ħoss tal-karozza, ġifieri pereżempju wieħed mid-drivers li tiġi f'moħħi li jagħmel forsi l-għażla bħalma għamel Jake kien ukoll Adrian Manduka. Adrian Manduka għażel l-Alpine li s-season l-għadda kienet isuq bil-McLaren Renault. Ġifieri da bħala ħoss ta' magna ħajstenna l-istess ħaġa tas-season. Ġifieri nemmen li anka l-għażla ta' Adrian Manduka kienet fuq il-fatt kif spjega tajjeb Jake, ġifieri naħseb li ħadik into consideration ukoll. L-element ta' magna sa dan it-tant qed naraw ċertu qed naraw xi ftit kummenti wkoll Wayne Schembri li tagħna wkoll selmilna hawnhekk ukoll from ta' Bonnet il-proset tal-programm u għadda naqra kumment fejn qal li ma stenniex l-għażla Mercedes min-naħa ta' Michael Paċu ukoll. Biss Jake lura għalik issa din is-sena logħba differenti iżda minkejja kollox min taħseb illi jista' jisfidak għar-rebħ tal-kampjonat. Taħseb li ser ikollna l-istess suċuħ jew qed tara xi isem differenti li jista' jagħtina xi sorpriża. L-ewwel nett ma naħsibx li ħajkun hemm persuna waħda. It-tieni nett ma nafx ngħidlek l-ismijiet kollha, dan għaliex. Tiġrijiet flimkien għadna ma soqniex fuq il-logħba ġdida. Ġifieri huwa misteru tista' tgħid min hu l-aqwa, min hija tajjeb, min hija inqas tajjeb. Jien li nista' ngħid għalija li mit-transition mill-logħba l-oħra minix daqshekk kuntent għaliex ma tantx kelli ħin biex naddatta għal din logħba l-ġdida. Considering li għadna kemm nispiċċaw il-championship tal-Asphalt Kings il-ġimgħa l-oħra, ġifieri jiena qas ġimgħa minn nilagħba din logħba, mhux qed iħossni konfidenti daqskemm suppost irid inkun. Però jiena min-naħa tiegħi ħa nagħmel l-almu tiegħi biex kemm jista' jkun innaqqas iżbalji u nipprova niddefendi t-titlu tiegħi. Alan, qed narak naqra kwiet u naħseb issa wasalt biex nitkellem ftit miegħek. L-ewwel nett merħba u grazzi tal-jan kien tillejla ċettajt li tingħaqad magħna. Fuq il-kampjonat li se tuħu seminti se nitkellmu naqra iżjed tard, biss l-ewwel ħaġa li xtaqt insaqsik hija li din is-sena antiċipazzjoni żgħira int se tkun qed issuq fuq il-karozza Aston Martin illi magħha hemm il-Vice Champion Ryan Karabot. Kemm qed ħares lejn Ryan biex anki inti tipprova titjib bħala sewwieq matul dan l-istaġun? Għall-ewwel ħaġa grazzi Antonello tal-istedejna tal-lum. Rigward fuq il-kampjonat, l-ewwel ħaġa kont imbellaħ x'in rajt li Ryan għażel l-Aston Martin għax jirna x'in jibqgħu ġajja ta' li nafiet mal-Aston Martin best li tajna qabel it-tier 1 ħabba team reviews. Dak il-moment li Ryan għażel l-Aston Martin qed tajjeb ħafna fil-fatt aħna ġabdejna għamilna grupp bħala tal-Aston Martin qegħdin nitrenjaw nippratikaw flimkien bħalissa. Metnejn nuru xulxin, Ryan bħalissa tidini pariri tajbin ħafna, starek. U fuq kollox għandi ħafna x'nitgħallem minn Ryan. L-affarijiet li ċertu ma kontx nafhom
Qed nibda nsir nafhom, ġifieri tajnuna tajba kbira kif għalija. Issa, meta tħares lejn it-tim li għandek li ħajkollok ħanejdu hekk miegħek li huwa Ryan Karabot u Ryan Zammit. Kemm inti konfidenti li bħala Aston Martin kapaċi wkoll jiġġieldu għarrab tal-kampjonat? Fimni, kif taqbad dejlek, għandek id-dim bħala tim u ma din tim tajjeb, ġifiri bħala Aston Martin. Tal-Aston Martin nara li din tim tajjeb. Fil-fatt, jena jiet ma Melvin, seguna, għadu ġdid fuq din-logħba wkoll. Qed nipprovaw kemm jista' jkun it-tuħda xejn ta' pariri kif għandu jagħmel strateġiji bħala kif għandek is-suq kif toqgħod attent ċertu kerbs ukoll għax jisom dissera il-kerbs, speċjalment kif qed tittrenjaw l-Awstralja, ma jaħfrux. L-inqas li tagħmel tispiċċa ġol ħajt, ġifieri għandek elementi ħafna differenti ta' sewqan, toqgħod ħafna attent. Tajjeb wis, mela grazzi Alan. Immorru issa għal waqfa qasira ta' pubbliċità b'qgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dan il-lot kif ukoll ser ikollna ħanejdu hekk announcement żgħir xi nħabbru relatat ukoll ma' dan il-kampjonat għal daqstant ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. L-istaġun tal-futbol reġa' magħna u dan ifisser li l-logħba popolari FIFA 22 waslet biex terġa' toħroġ. Kun minn ta' quddiem biex takkwista l-logħba uffiċjali tal-futbol għal PlayStation jew PC u ħalli l-ordni tiegħek ma' Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa għall-logħob u aċċessorji tal-PlayStation u PC. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura l-programm l-intervista, il-produzzjoni sportiva imtella mill-Kamra Sportiva fejn illum qegħdin nitkellmu dwar il-kampjonat tal-Formula 1 virtwali organizzat minn Velocity Sports Racing. Flimkien mal-kap eżekuttiv ta' dan il-moviment, Mario Bellizzi, maċ-ċampjon renjanti tal-V1 Malta Series Jake Sammut u mas-sewwieq ta' tieni kampjonat Alan Buġeja. Passot nfakkarkom li għandkom xi domanda x'tistaqsu lil Mario, Alan jew Jake. Jew għandkom xi kumment li tixtiequ tagħmlu tistgħu tagħmluh fuq is-sezzjoni tal-kummenti illi hemm allaċċata max-xandira illi qegħdin taraw. Aġġornamenti mill-lobijiet li hemm bħalissa dejjin mill-UEFA Europa League, Lazio 1 Lokomotiv Mosca xejn, Braga xejn Midtjylland 1, Ferencváros xejn Betis Sevilla 1, Celtic 1 Bayer Leverkusen 1, Genk xejn Dinamo Zagabria 1, West Ham xejn Rapid Vienna xejn. Mill-UEFA Conference League Tottenham Hotspur jinsabu 2 xejn minn fuq Mamura, Copenhagen u xejn minn fuq ma' Lincoln Red Imps u Feyenoord qegħdin 2 xejn minn fuq ma' Slavia Praga dawk li huma riżultati prinċipali illi għandna minn dik il-kompetizzjoni. Naġu issa biex nitkellmu ftit dwar it-tieni kampjonat u ser nippreżentaw ftit ukoll is-sewwieqa li ser jieħdu sehem f'dan il-kampjonat. Għall-Alfa Romeo għandna lil Clyde Farrugia u lil Efrom Tabone.
Għall-Alfa Tauri għandna lil Thomas Elder li ser jerġa' jikkonferma ruħu ma' dan it-tim u Jesus Diakono. Għall-Alpin għandna lil Christian Mifsud u lil Matthew Kassar fil-waqt li kif diġà ċennajna Alan Boġeja u Melvin Seguna ser jiffurmaw parti mit-tim tal-Aston Martin. Christian Samut u Gary Camilleri ser jiffurmaw parti mit-tim tal-Ferrari. Fil-waqt illi Leon Camilleri u Marco Woods ser jieħdu sem għat-tim tal-Haas. Il-McLaren se jkunu prezentati minn Liam Gatt u Keith Fenech-Bly fil-waqt li Ian Schwirab u Clayton Aquilina ser jkunu qegħdin jieħdu sem fisem it-tim tal-Mercedes. Jonas Gendo u Osbert Schwirab ser jieħdu sem fisem it-tim tal-Red Bull u finalment Kerstin Kurmi u Carlin Guanes sejrin jiffurmaw it-tim tal-Williams. Semmejna biss 10 timijiet, biss rridu wkoll nsemmu il-11 il-tim illi huwa it-tim ta' Xandara. U qabel xejn bi pjaċir kbir nixtieq inħabbar illi ser nkun jiena illi ser nerġa' nikkummenta 14 mis-16 il-tiġrija illi ser ikollna dal-istaġun u nixtieq ukoll nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lill-Kumitat ta' Velocity Sports Racing tal-fiduċja li wera fija biex jiena nkun nista' wkoll nirrakkonta it-tlielaq ta' dan il-kampjonat. Biss minn is-senku waħdi, min ser ikolli tim ta' 4 minn nies serin jaqsmu t-tiġrijiet tal-kampjonat biex jinaqdu miegħi ħalli bl-esperjenza tagħhom wara l-steering virtuali kun jistgħu jgħinuni fir-rakkont ta' dan il-kampjonat. Għaldaqstant dan huwa t-tim tax-Xandara illi ser ikunu qegħdin jieħdu ħsieb it-tieni kampjonat. Mela, jiena li se nkun il-kummentatur prinċipali u mbagħad għandna lil Wayne Schembri, il-Brendan Bonello, Chris Chantar u Michael Patch illi ser ikunu l-erba minn nies illi ser ikunu qegħdin jakkumpanjawni f'din l-avventura u nixtieq li wkoll nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja l-erba li huma tal-li aċċettaw l-offerta li għamiltilhom biex ikunu jistgħu jingħaqdu miegħi u jgħinuni nikkummentaw dawn it-tlielaq. Biss ejja ħalli issa nerġgħu immorru għad-diskussjoni u Mario, din id-darba ħankellem lilek fuq ir-roster tas-sewwieqa li għandna. Wieħed jinnota li talent li hemm fil-paddock virtwali imur lil minn dak li għandna fil-kampjonat prinċipali. Kemm ta' sodisfazzjon għalik li tara l-interess li hemm anki minn dawn is-sewwieqa li permezz tagħhom ġie ffurmat it-tieni kampjonat. Fem li nara l-interess, ovvjament, hija dejjem ħaġa sabiħa dan. Da dejjem irridu niftakru il-mod kif bdejna, aħna bdejna ġifieri. Ftit minn nies, konna ftit minn nies. Bdejna, ovvjament, fis-sitwazzjoni tal-Covid meta ħafna minn nies ma bdewx joħorġu. Barra ġifieri minn dal-kampjonat iffurmat ħbiberija x'aħna llum bħala nies sirna nkellmu xulxin kuljum minn dak iż-żmien li law ġifieri nis pal per eżempju Alan, pal Jake. Daw nis li qabel bejna dell-avventura kollha flimkien aħna appaltajt magħhom ġifieri ovvjament il-mod ta' kif bdejna, il-mod ta' kif ovvjament evolvit l-affari. Ovvjament uri kemm aħna komunità b'saħħitha. Barra minn hekk kif ittejt inti. Minn kampjonat wieħed kellna nagħmlu tnej, jalla minn tnej nispiċċaw nagħmlu tlieta, ġifieri. Fl-aħħar mill-aħħar aħna demor de merjer iktar kemm jitlu nies magħna, ġifieri aħna qatt ma nagħlqu bibien il-ħadd. Bħalma qed jgħid Alan dis-sena nserta ġifieri f'tim ma' driver tajjeb bħal Ryan Karabot. Ġifieri Alan ħajħu esperjenza tajba ħafna. Da season għandu fejn jitgħallem ħafna. Bl-istess mod, per eżempju ħanejt teammate per eżempju li ħajkun ma' Jake Sammut l-istess. Nafu li Jake kemm fl-ewwel season kemm fit-tieni season kien contender għal Constructors
l-ewwel season ma ħaduhx għax ovvjament Ryan Karabot kien għamel season ġifieri kważi unbeaten. Jekk niftakar sew naħseb telliqa waħda biss tilef Monaco. Fil-fatt eżattament kien rebaħ it-tiġri Kien rebaħ kollha u barra Monaco għax kien ħada Monaco Daniel kien Javer. tilef għax kien hemm naqa' misunderstanding ma' teammate tiegħu. Eżatt, però xorta rajna ġifieri li Jake li kien fil-verità ma kienx beda daqshekk min daqs il-bqija kien tim ma' Wayne Mikallef kellhom season tajjeb ħafna. Sekonna rajna wkoll lil Wayne ġifieri fuq il-podium bil-mod ta' kif bdew jaħdmu flimkien, konsistenza Ħassa kien sintu hemm. għandha fuq Wayne Mikallef la semmejnieh. Taħseb li kapaċi jkun wieħed mis-sorpriżi tal-kampjonat? Ifimni il-potenzjal tiegħu hemm qiegħed. Ovvjament il-logħba hija logħba ġdida, ġifieri dajaf il-logħba innifisha ħanaraw forsi driving style li jiffavorixxi iktar minn driving style ieħor. Ġifieri għadna ma nafux eżattament lejn in-naħa tixxaqleb l-affari, però naħseb kif qal Jake iktar kmieni mhix ħatkun persuna jew tnej, ma nemminx tkun persuna jew tnej li jiddominaw il-kampjonat. Nemmen l-speċjalment fil-fażi inizjali ħanaraw naqra xi ħaġa simili għalli rajna s-sena l-għaddiet. Is-sena l-għaddiet biss kien issejjer żbaljat l-ewwel 5 tiġrijiet rajna minn ċert jekk xerba jew 5. Rajna rebbieħ differenti kull tiġrija. Li dik hemmhekk kienet diġà bdiet iżżomm dik l-element li ma konniex nafu li mnaħa ħajmur. Biss jekk kont tistaqsi xi ħadd fil-bidu tal-kampjonat kif kien jaħseb l-affarijiet ġejjin, ħafna minn nies jaħsbu li Manuel Campbell ħader kien ħejħdu l-kampjonat. Jiġifieri ma tistax toqgħod fuq kif ħatibda biss, ma tistax toqgħod fuq ġara season l-għadda laqqas. Il-logħba hija logħba ġdida, ovvjament, speċjalment il-main championship drivers għataw ċertu assists, ċertu lobbies li rajna drivers dis-sena dibbatew u dis-sena qed narawhom naqra aktar b'saħħithom, rajnihom jagħtu ġifieri anka bħala pace żiedu, anka bħala żbalji naqsu. Jiġifieri m'hemmx fejn tmur, season wara season hawnhekk qed naraw nies li ovvjament qed jinvestu ħin tagħhom biex imorru aħjar. Flimkien magħna li qed nippruvaw ovvjament nagħmlu l-aħjar biex il-komunità anka bħala avvenimenti, anka bħala championship ovvjament. Ġifieri mhux just exposure, ovvjament aħna ntuhom l-exposure, aħna ġifieri nippruvaw nagħmlu t-tournament sabiħ kemm jista' jkun, nagħmlu t-tournament ovvjament li jkollhom premjiet fl-aħħar mill-aħħar dak huwa lantana li bħala e-sports organization aħna intuhom ovvjament l-aħjar opportunitajiet. Però di mhux just it-tirtana drivers qed jifhmu qed naraħħa minn ħadd drivers li sena wara sena id-drivers qed jitfhmu moħħhom hemm iktar mis-season ta' qabel. U naraħħa ġifieri anke mill-mod kif qed jimprovjaw. Sewa wisq qed naraw ukoll diversi iżjed kummenti għandna Liljanika Ġerada li wkoll battitilna xi applawżi grazzi wkoll Janika. Mattias Ċini tefanaqa kumment ħelu lil Alan fejn qallu biex tirbaħ ma tridx tibla aktar ħitan. Milli jidher Alan kif jgħidu l-Ingliżi jidher li your reputation precedes you għax jidher li għandek ukoll ċertu tip ta' reputazzjoni li anke l-fatt li inti sewwieq ta' esperjenza nisperaw li din is-sena forsi. Alan però ħa podium season l-għadda ġifieri. Jidher li kien ħawet fil-Kanada. Ġifieri. Kanada. Jaħbad però tifhem ġifieri l-arnex ilu jieħu podium l-abilità hemm ta' ġifieri. Eżatt. Dajja jaħsadna da season, min jaf. Ġifieri, alright, forsi bħala driver forsi kun jagħmel żbalji naqra żgħar l-ewwel hemm, però ifhimni. Il-kapaċità xorta mill-ewwel season għat-tieni season xorta dejret il-qabża fih. Ekku, nistgħu ngħidu hekk issa rridu naraw bejn it-tieni u t-tielet x'ser tkun din il-qabża.
Ara lan, ħalli namillek domanda diretta, ħanaraw naqra bissa toħroġ li. Temmen li din is-sena għandek ċans li tistilet għarraf tal-onuri u sewjek kiva sewjek le, min qed tara bħala l-favoriti li jiġġieldu għal l-unur finali tat-tieni kampjonat. Qabel ma twieġeb id-domanda aġġornament ieħor minn Ruma, Lazio 2, Lokomotiv Moska xejn jiskurja Patrick. Mela, ovvjament, distana ħatkun diffiċli. Biss hemm drivers minnhom li l-opinjoni tiegħi mhumiex ta' tirtu, huma tal-main championship. Issa ovvjament kif kien għal Mario. Ir-regoli nbidlu. Għax minn għadu jistop l-ABS, sta fil-main championship t-istop bl-ABS, bla assist ta' xej. Għandek nis bħal li għamgat, għandek il-left from ta' bon, Thomas Elder daw bis jimplu opinjoni tiegħi. Huma nis ta' tier 1 mhux ta' tier 2. Jiena mbagħad fuq jien nista' ngħid jien nemmen li kieku nkolli naqqas l-iżbalji li nagħmel. Fil-fatt qed ngħidu meta nipprattika fuq Melbourne. Żbalji għadni qed nagħmel kif qedlek il-kerbs hawnhekk ma jaħfrux jekk toħodha daqshekk ġol ħajt. Ma fimni jekk inkun konsistenti dis-sena u ovvjament bl-għajnuna ta' Ryan din jiġi mat-top 4. Nemmen li jekk irrid ikun kapaċi. Domanda oħra li ġiet frasi qabel ma nsaqsi id-domanda li jmiss. Jake, bħala sewwieq u kif ukoll bħala membru tal-kumitat se nsaqsik, il-fatt illi kellkom din is-sena tbidlu ċertu regoli fosthom illi tfejtu l-assists, taħseb li tista' tagħmel iżjed local level playing field fiż-żewġ kampjonati? Ifhem, bħala kollettiv, bħala kumitat, aħna dirna li l-aqwa drivers għandhom isuqu fl-ewwel kampjonat u ngħid li l-aqwa drivers ma jużawx l-ebda tip ħanajdu jużaw l-inqas assist possibbli. U darinna li biex ikun hemm dik il-qabża ta' kwalità f'kemm ta' drivers assistenti li hemm fit-tier 1 u kemm f'drivers li kien hemm f'tier 2 li huma jixtiequ jaqtaw l-assists. Ittieħdet deċiżjoni li ovvjament kemm jista' jkun l-inqas assist kif jiena naħseb huwa xieraq. ħajkun hemm iktar level playing field, dan għaliex fil-kampjonati ta' qabel kellek drivers li huma tajbin mingħajr assists, però kellek drivers li kienu ilaħqu ma' daw drivers tajbin b'daw l-assists żejda. Ġifieri ovvjament aħna bħala xufiera nixtiequ li kemm jista' jkun nkunu viċin il-formula wieħed realistika u l-formula wieħed realistika assist ma jkun hemmx. Ġifieri jekk nista' nżid naqra fuq Jake as such. Forsi bħala deċiżjoni dejret naqra bold għaliex u forsi nifhem il-fatt li dak li jkun jgħid l-allur qed naqta' dawk l-assist kollha. Veru, mhijiex faċli, ġifieri, mhijiex faċli xejn, però li għandek hija din li aħna fl-aħħar mill-aħħar qed ngħidu li aħna dawwa kampjonat nazzjonali wal main championship tal-Formula 1 ovvjament f'Malta, ġifieri fejn jidħol e-sports. Aħna fl-aħħar mill-aħħar it-tir tagħna u l-drivers tagħna jmorru jagħmlu dik il-qabża tal-e-sports level, ġifieri. Meta aħna tngħidu li jekk inti qed tieħu sem f'kampjonati pereżempju barranin jew inkella f'events fejn jista' jkun hemm l-aħjar drivers, ovvjament id-drivers tagħna jridu jippreparaw għalihom daw. Ġifieri di fil-verità tkun indirettament id-deċiżjoni
ittieħdet biex ovvjament inti qed tħeġġeġ id-drivers jagħmlu dak l-istep biex ovvjament jieħdu recognition li jkun ħaqhom, ġifieri mingħajr l-ebda ġifieri mingħajr ma waqqa l-ebda kreditu ġifieri lil min fuq fit-tirtu ta' ġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar xorta ġifieri huma inaqsu għandhom assist neqsin, ġifieri daw jekk ħan jieħdu il-livell ta' tier 2 illum huwa tjeb mill-livell tal-Main Championship l-ewwel staġuni tal-lajna. Ġifieri dak huwa stat ta' fatt. Dawn id-drivers illum il-ġurnata il-livell tagħhom huwa diġà iktar mill-Main Championship tagħna sena u nofsilu. Ovvjament kif qed ngħidu ġifieri dak li jkun aħna qed intuħ dik l-extra edge li inti biex tagħmilha hemm fuq. Ovvjament naqqas dak l-assist, ovvjament x'int naqqas dak l-assist inti barra minn hekk ġejt iktar veloċi fil-verità, għax meta inti il-karozza għandek il-kontroll komplet tagħha mingħajr dak l-assist, ovvjament għall-bidu forsi min qed jaqta' traction ħajibda jdur naqa' huwa pass normalissimu. Jiena li ma nsux jekk nitri traction totalment li f'donuts ma nagħmilx, ġifieri nista' mmur il-wiet taħal qormi. Ġifieri ovvjament jekk għandek driver li jixtieq imur ma dak it-tip ta' livell fl-aħħar mill-aħħar tinċentivah. Ma tistax tħallilu kif taqbad tgħid free for all għax inkella nibqgħu nsuqu bil-breaking kassis kif konna nsuqu fil-bidunet biex tifhem naqra l-argument li qed nipprova npoġġi. Fil-verità dan huwa pass li kważi kulħadd għadda minnu, da ħadd ma twielet tajjeb mal-ewwel, bil-prattika tiġi. Fl-ewwel wieħed jien, fl-ewwel season, biss kont naf kif taqta' l-assist jiena meta bdejt insuq magħhom, bdejt insuq kull assist minn barra l-automatic. Għax kont insuq manwal. Però mbagħad bdejt ninduna li iktar ma taqtaħħom, iktar ħadkun fast. U dak iż-żmien x'intħalt l-ewwel ġiex tiġrijiet kont ngħid ja kemm jiġru daw, kemm qed jiġri rajn. U żgur kellu traction control off, jien kien full tiegħi. U mbagħad bdejt naqa' minn full għamiltu medium, ovvjament titlaq lena iktar il-karozza, però impikajt miegħi nnifsi, rajt il-livell tal-aqwa drivers li kellna dakinhar u biex rrid nilħaqhom bil-fors kelli naqta' daw it-tip ta' assist. Ġifieri fil-fatt ħadd il-frott tiegħu nista' ngħid u nħeġġeġ ukoll lil kull driver tat-tier 2 li biex dawn ma jqgħodx jiddejjaq ħadd taħlu naqa' ħin, mhux taħlu ħin, tinvestu ħin fikom infuskom. Però at the end of the day, meta taraw ir-riżultati ħadd tkun worth it. Għandna wkoll iżjed aħbarijiet mill-logħba tal-Lazio Lokomotiv Mosca, logħba li tinsab risqa lejn il-ħin tal-mistrieħ. Lazio dom tnejn b'xejn minn fuq iżda tilfu lill-kaptan Ciro Immobile minħabba illi weġġa kellu joħroġ mill-ground minħabba li sofra inġej. Jake, ħalli nitkellmu ftit fuq is-sewwieqa li issa se jkollkom il-Ferrari f'din it-tieni kategorija. Christian Sammut li ġra s-sena li għaddiet saqal dan it-tim u Gary Camilleri li l-istaġun ta' qabel rajnih mal-Mercedes imma issa ser ikun qiegħed isuq mat-tim ta' Maranello. Kemm taħseb illi ser ikun ta' vantaġġ il-fatt illi sew Sammut li anke rajnih ukoll xi pole positions is-sena li għaddiet u sew Camilleri diġà għandhom l-esperjenza f'dan it-tip ta' kampjonat? L-esperjenza tgħin tista', ġifieri it's a bonus. Nemmen li bħala tim tal-Ferrari fit-tier 2 huwa tim naħseb kompetittiv u mhux biss huma, nemmen li kważi kull tim qiegħed ibbilanċjat, isek ma tistax tgħid min hu l-favorit l-iktar bħala tim bħala kollettiv. Biss però nemmen li l-Ferrari huwa tim b'saħħtu għandu jkun tim b'saħħtu fit-tier 2. Dak kollox. Mela, biex ukoll wasalna biex nibdew ukoll nagħlqu l-programm nixtieq illi il-panel tgħaddi messaġġ finali sew
l-segwaċi kif ukoll għalfejn id-dilettanti tal-Formula 1 għandhom ukoll isegwu il-kampjonat tal-Formula 1 virtuali, il-V1 Malta Series, sew Tier 1 u sew Tier 2, kif ukoll Alan u Jake nixtieqkom forsi tagħmlu previżjoni fuq kif taħsbu se jiżvolġu il-kampjonati rispettivi tagħkom. Fil-każ ta' Mario li nitlob li jibqa' l-aħħar, apparti il-messaġġ, nixtieq ukoll nieħu l-previżjoni tiegħu fuq iż-żewġ kampjonati. Jibda Jake u mbagħad Ma nistax ngħid no comment jien ġifieri. Daħalniex f'inkwitu ta' fidejk issa dik jibda Jake u mbagħad Alan u mbagħad tala int Mario. Jena il-previżjoni tiegħi li bħala driver jien ħan nipprova nagħmel ħilti kollu biex kemm jista' jkun nagħmel mill-aħjar li nista'. Barra minn hekk naħseb li bħala kampjonat ta' Tier 1 ħajkun eċitanti, sabiħ u bbilanċjat li jaf joffri xi sorpriżi wkoll. Qegħdin nemmen jien li kull sena id-drivers dejjem qed jitjiebu, dejjem qed iżidu l-esperjenza u jalla nagħtu show lil kull min jarana kif ukoll aħna drivers nieħdu gost u jekk Alla jrid il-lestu dat-championship ukoll. Għalfejn id-dilettanti tal-Formula 1 Jake nhar it-tnejn minn nhar it-tnejn li ġej għandhom jibdew isegwu l-V1 Malta Series. Sempliċi għax naħseb l-iktar kampjonat, insomma tista' tgħid l-unika kampjonat lokali li jiġi streamjat bil-top level ġifieri, barra minn hekk top drivers. Għandna l-elit ta' Malta tista' tgħid f'dan il-kampjonat. Barra minn hekk kif taqbad tgħid? Livell oli tista' tgħid ta' dak hija eċitat għax dak nibdew naħseb. Ejju ħanibdew. Eċitament kollu dak. Jista' jkun ukoll. Alan, għalfejn min-naħa l-oħra id-dilettanti tal-Formula 1 minn barra il-kampjonat prinċipali għandhom ukoll isegwu t-tieni kampjonat. Kif għedna, dan huwa sport segwit mad-dinja kollha, mhux hawn Malta biss. U fid-dinja l-e-sports issa kiber vast ħafna. Hawn Malta biss dejna l-kampjonat tal-Malta Series fuq 3 snin sew issa dej. Dejjem grazzi ta' Mario għax l-paċenza li hu l-affarijiet li jagħmel u kulħadd minn ikunu involut. Nista' ngħid ta' kull sena dal-kampjonat dejjem qed jevolvi dejjem fit-tajjeb fil-aħjar, dejjem qed naraw nies ġodda li qed jidħlu fih dal-kampjonat. Fil-fatt dis-sena hemm ħafna qed nara ġodda. Ġifieri qatt ma nista' ngħid. Iktar kemm nixxerjaw u mmexxu l-kelma fuq dal-kampjonat nemmen li xi darba jaf anke minnu fil-main championship forsi imur fuq livell iktar internazzjonali li hawn Malta. Bħalma hemm barra ħafna champions kbar li tasewwa fuq dal-esports. Jien nemmen li anke hawn Maltin li kapaċi jaslu dak il-livellu. Ifhimni, ovvjament qed naraw ġifieri anke bħala reactions ġifieri minn kif naraw ġifieri anke minn wara l-streams u hekk qed jidher li mhux ġast dawk in-nies li jħobbu l-esports biss tisegwuna, però hemm anke nies li jħobbu l-motorsports li tisegwuna, hemm nies li qed jitturawna ġast tal-kurzita. Mu anke l-messaġġi li nirċievu ġifieri ovvjament huma inkoraġġanti. Ovvjament nixtieq nirringrazzja kull min b'xi mod jissapportjana, il-kull min jieħu paċenzja bija għaliex jiena 24/7 dejjem għaddej gas dawn ninsa ġifieri kull minuta ġifieri anke n-nies ta' madwari. Biċċa xogħol li toħod li ħafna ħin, toħod li ħafna enerġija, però meta nara dal-affarijiet, meta nara dal-entużjażmu speċjalment
min-naħa ta' drivers meta nara bħal nhar it-tnejn wara waqfa. Kulħadd daħal biħġaru għall-istream, kulħadd daħal biħġaru biex ikun jaf x'tim ħajsuq miegħu, x'teammate ħajkollu miegħu. Ġifieri meta nara fl-aħħar mill-aħħar dak kollu li qed jiġi krejat jaħdem dak il-mod, ovvjament jiena iktar ovvjament inħossni kif taqbad tgħid iktar itik il-boost biex inti tagħmel iktar biex safra tant aħna nkomplu nkabru ġifieri dal-prodott li bnejna fil-verità fl-imkien. Barra minn hekk ġifieri xi ħaġa li forsi għadna ma ħabbarniex fuq il-medja soċjali tagħna nhar it-tnejn li ġej għall-ewwel darba fl-istorja ta' Kamila Velocity Sports Racing teżisti ħan nistreamjaw l-istream tagħna live minn ġewwa studios professjonali, ġifieri nixtieq nirringrazzja minn hawnhekk lil One Productions li stidnuna sabiex intellaw l-ewwel tiġġiet tal-kampjonat mill-istudios tagħhom, ġifieri li tkun esperjenza sabiħa immens kemm għalija, kemm għat-tim tal-kommentaturi li ħajkolli miegħi dakinhar, ġifieri darru niftakru li fil-li kif taqbad tgħid l-ewwel streams tagħna bdew jitilgħu minn ġo kamra fid-dar fejn noqgħod biex niftehmu fid-dar tal-ġenituri tiegħi issaġġ. Dall-aħħar speċjalment minn Gran Turismo law bdejna ntellgħu ġifieri mill-Level Academy. Nixtieq ningrazzja ġifieri minn hawn il-Kevin tal-Level Academy li tista' tgħid dejjem sibtu u dejjem sibna ġifieri l-appoġġ minn naħa tagħhom. U issa ħadd tkun esperjenza ġdida għalina ġifieri li ħammorru an extra step lejn fejn qed naħdmu li mmorru. Aħna fl-aħħar mill-aħħar it-tir prinċipali tagħna u li kemm bħala sewwieqa fil-livell tagħhom u kemm bħala produzzjoni minn naħa tagħna tmur lejn dik l-esports level li aħna mdorrijin naraw. Ovvjament l-esports f'pajjiżna qed jikber, qed naraw għal-affari li qed jikber. Mhix faċli li ssib għajnuna, ġifieri mhix faċli xejn. Tieħu ħafna mill-ħin tagħna. Safratan nirringrazzjaw ukoll l-sponsors kollha li b'xi mod jew ieħor innuna, speċjalment il-Motors Inc. u l-Pepsi li daw kienu mill-bidunet magħna u mhux talli kienu magħna fil-bidunet talli baqgħu magħna u jagħmlu minn kollox daw biex jissapportjawna jafu x'potenzjal għandha din il-komunità. Bħalma għalam ftit qabel, għalam beda jħeġġeġ kulħadd biex ovvjament jixxerja biex jixxerret il-kelma. Fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultati minn hemm jiġu, ġifieri id-drivers stess ovvjament iridu jippuxxjaw il-kelma barra sabiex ovvjament iktar nies jinteressaw ruhom fl-aħħar mill-aħħar f'dan l-isport. Ġifieri l-esports illum daħal fid-dinja sportiva, dawn id-drivers jagħmlu fil-verità jkollok saħħa mentali kbira biex tagħmel race f'dawk il-kundizzjonijiet. F'kundizzjonijiet jinbidlu kull minuta, ġifieri qed ngħidu inti m'għandek moħħok inżilt strateġija tibda għax inqala xi ħaġa, għax inqala lek front wing, għax ġiet ix-xita, għax qed tifhem ġifieri daw fil-verità jieħdu split second decisions. Li ovvjament tittammira l-kapaċità tagħhom u tittammira d-dedikazzjoni tagħhom li qattaw dak il-ħin kollu jippreparaw. Mhix xi ħaġa faċli laqs kemm in-nies jaħsbu. N-nies jaħsbu li aħna qed nilagħbu logħba, tifhem tiġu fil-għaxija wara x-xogħol nilagħbu logħba u that's it. Hija iktar minn logħba fil-verità, huwa proprja dixxilpina. Hija dixxilpina bħal kull dixxilpina oħra, ġifieri semmi x'issemmi sport, jekk int ma tippratikax ma tistax iġib riżultati. U bl-istess mod dawn id-drivers, ġifieri jekk dawn id-drivers ma jqattawx il-ħin, ma jqattawx is-sigħat tagħhom, sigħat li forsi jistgħu jqattaw joħdu relax, jew jmorru fix birra, jew daw fl-aħħar mill-aħħar biex iġibu r-riżultati li jġibu,
iqattaw sija twal ta' training li jena meta naraħħa dik iktar it-tini s-saxħa biex ovvjament inkompli naħdem għalihom daw in-nies. Ġifieri daw in-nies ħaqhom kull proċett għaliex verament jitfgħu s-sigħat u verament season wara season qed jidher ir-riżultat. Mela, l-aħħar kummenti li qegħdin naraw Kyle Gallia dan il-kampjonat sabiħ jkunu ħanara ħabib kbir tiegħi isu mat-tim li nżomm jekk forsi Kyle jista' jindikalna wkoll għal min qed jirreferi napprezzaw. Għalik Jake. Iva. Jidher Kyle ħabib kbir tiegħi li segwina kull race li jkollna, wieħed mit-top fans tagħna u tiegħi speċjalment. U le fil-fatt minn id-dara ħafna kummenti Stellewlu partitarji l-lejla Jake li segwewk. Il-kas huwa l-kas tipiku ta' meta jkollok fans li isegwuk il-fans leali tiegħek ngħidulhom aħna. Grazzi lilek Jake, grazzi lil-Alan u grazzi lil-Mario tal-li attendew għal-programm tal-lejla kif ukoll grazzi l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-intervista l-ġimgħa d-dieħla terġa' titfa' il-spotlight tagħha fuq il-futbol, fil-fatt ser nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Premier li beda fawissu nabdu naqraw dabżajr fuq dan l-istaġun. Jekk bdejtu segwu l-programm minn issa tinkwitawx. Minna nussija oħra dan il-programm ser issibuh fuq il-paġna uffiċjali tal-Kamra Sportiva fuq YouTube. Għal-dastant inkitbu hemm biex kunu tistgħu issegwu l-produzzjonijiet kollha li ntellaw. Infakkarkom ukoll biex tkomplu ssegwu l-oħra aħbarijiet li ntellaw fuq il-paġna tagħna ta' Facebook din il-ġimgħa apparti l-aħbarijiet tal-futbol ser ikollna l-MotoGP bil-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika u l-Grand Prix tad-darts li se jibda nhar il-ħadd li ġej. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela ma tfadal li xejn nżid li nagħtikom il-lejl it-tajjeb u nagħmel appuntament magħkom għall-ġimgħa d-dieħla. Saħħit. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.